L-ewwel ħaġa fl-industrija tad-divertiment hija l-ikbar festa tas-sena. Allura kull stabbiliment ikun qed jipprepara dik xi ħaġa iktar mis-soltu. U nafu li hemm ħafna attivitajiet u ħafna parties ukoll organizzati. Ġifieri s-suq pjuttost se jkun iktar iffragmentat, però bħas-soltu dejjem issib min imur lura ġol istabbiliment favorit tiegħu. Hemm min iħobb imur fejn hemm ħanajdu hekk ir-rassa fejn ikun hemm ħafna nies. U mbagħad hemm ukoll min iħobb jieħu dak id-drink għall-kwiet, mhux kulħadd ikun iħobb dak l-istorbju. Allura kull stabbiliment jieħu l-karattru tiegħu. Ġewwa Paċeville speċjalment nirringrazzjaw l ħaġa l-pulizija tal-mod kif mexxew dak il-ħabta tal-miliet. Kienu organizzati ħafna u nafu wkoll minn meetings li kellna li se jkunu iktar. L-arriva propju ġol car park ġewwa Pembroke se jkun hemm parking li huwa b'xejn u għall-ammont ta' 250 iwassluk isfel ġo ċentru ta' Paċeville u ma jwasslux biex lid-driver anke dawk it-tlieta min-nies li jkun hemm fil-karozza wkoll.